F'konferenza tal-aħbarijiet Joseph Muscat fil-waqt illi qal li l-proċeduri fil-qorti għandhom jieħdu l-kors tagħhom huwa ċar illi l-pożizzjoni ta' imħallef li jitressa akkużat b'reat kriminali mhuwiex tenibbli. Għaldaqstant qed issir urġenti u ta' relevanza akbar minn qatt qabel il-bżonn ta' riforma ġenwina tas-sistema tal-ġustizzja u l-ġudikatura u dan sabiex terġa' tiddaħħal il-fiduċja li hemm bżonn f'din il-kolonna tad-demokrazija. Ir-riforma ma tistax tkun limitata għal kundizzjonijiet u pensjonijiet. Iżda trid tkun eżaminata s-sistema kollha kemm hi u tissaħħaħ il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Biex bekk ikun hemm checks and balances u aktar accountability mill-ħatra tal-ġudikanti sal-operat tagħhom. Il-mexxej Laburista qal li din ir-riforma hija relevanti, bżonn juża u urġenti mhux biss biex il-poplu jkollu fiduċja sħiħa fis-sistema tal-ġustizzja u fil-ġudikatura, iżda wkoll hija bżonn għal dawk il-membri tal-ġudikatura li jwettqu dmirhom b'lealtà u rettezza. Joseph Muscat ħabbar li l-gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja huwa kommess li minnu fih jibda dan il-proċess. Fost l-ewwel deċiżjonijiet hemm dik li jkun ikkummissjonat review sħiħa tal-istat tal-ġustizzja u tal-ġudikatura f'pajjiżna minn persuni ta' esperjenza il fuq minn kull suspett u minn kull interess. Din ir-review tal-qasam tal-ġustizzja u tal-ġudikatura trid tkun segwita minn konsultazzjoni dwar ir-rakkomandazzjonijiet u mbagħad minnu fih it-twettiq tar-riforma. Gvern ġdid jinsab kommess li din ir-riforma iwettaqa sa tmiem is-sena d-dieħla. L-arrest ta' membru tal-ġudikatura ftit snin biss wara każ ieħor li kien jinvolvi żewġ membri oħra qed jerġa' jeżżes is-sissien u l-fiduċja fis-sistema ta' ġustizzja f'pajjiżna. Mistoqsi x'kienet l-ewwel reazzjoni tiegħu malli sema bl-aħbar tal-imħallef Dr. Muscat wieġeb hekk. Rabja. Naħseb dik hija li tiġbora. Ħassejtni, naħseb kif ħassew ħafna nies irrabjat. Irrabjat għax il-soċjetà tagħna jistħoq il-aħjar. Irrabjat għaliex dan kollu jidħol f'kuntest ta' stejjer li smajna fl-aħħar xhur u fl-aħħar snin. Irrabjat għaliex jistħoq ilna bħala poplu ħafna aħjar minn hekk. Joseph Muscat feraħ lill korp tal-Pulizija għal ħidma tagħhom filwaqt illi riafferma l-bżonn illi l-korp jissaħħaħ b'aktar riżorsi.